Bażikament bħalissa huwa l-istaġun tal-influenza staġjonali u jekk inħarsu naqra x'qiegħed jiġri fl-Ewropa u kif ukoll fil-komunità hawn Malta mill-sorveljanza li qegħdin nagħmlu naraw li l-maġġor parti tal-każijiet qegħdin ikunu ikkaġunati minn influenza A H1N1. Dan huwa issa virus li qed jiċċirkola bħala staġjonali u l-konsekwenzi tagħhom huma s-soltu bħal tal-influenza staġjonali. L-iktar importanti huma dawk in-nies li jkunu qegħdin ibatu b'mart kroniku u jew inkella anzjani li jieħdu prekawzjonijiet għax hemm is-silqim available min irid joħodha u jieħdu prekawzjonijiet biex ikollhom aggravazzjoni fis-sintomi tagħhom jirreferu lejn it-tobba tagħhom. Li qegħdin naraw fil-ħabs huma proprju l-istess dak li qed tkun hemm fil-komunità ta' influenza A H1N1.